L-laqda Maltija tal-folklor hija waħda mill-laqdiet li jaħdmu qatih fid-dokumentazzjoni tal-sinna u fit-tħaddim tiegħu. Din ir-rokna se tlaqqana ma' Giusy Gatt mill-istess għaqda sabiex insiru nafu aktar dwar ħidmita. L-laqda Maltija tal-folklor bdiet tal-inqas uffiċjalment ir-rekords tagħha juru li bdiet f'Diċembru tal-1964. Dik is-sena li tagħmel jadda niftakru li ħadna l-indipendenza fiha sew. Allura kellna ċerta euforija bħala pajjiż, kienu jgħidulna li issa l-ewwel darba li għandna rajna f'idejna x'qabel kien hawn ħadd ieħor, insomma, ma kien hemm sens ta' li nistgħu nagħmlu affarijiet kbar u li hemm ħafna xogħol x'irid isir, insomma. U waħda mir-raġunijiet ewlenin ta' kif twaqqfet l-għaqda kienet illi intalbet l-għajnuna ta' xi nies biex tiġi organizzata aħjar il-festa ta' l-Imnarja. L-Imnarja. Għaliex dak iż-żminijiet ir-Redifusion kien qiegħed fl-aqwa tiegħu. U kien iddeċida anke minn snin qabel li din festa tibda tiġi trasmessa. U għall-inqas il-partit interessanti tagħha dawk tad-divertiment u lana speċjalment. U xtaqgħu li jkunu daċċeta kontroll sewwa ħall-affarijiet ma jmorrux ħażin meta qegħdin nista' fajnin daqshekk fajnin il-pubbliku. U inġabar grupp ta' nies biex jibda jgħin fl-organizzazzjoni tal-Imnarja speċjalment it-taqsima tal-għana. Imma kmini ħafna daw indunaw li l-għana huwa folklor, l-Imnarja hija folklor. U hemm nuqqas kbir ta' tarif fuq il-folklor Malti li seta' jinġabar. U l-iktar mezz importanti kien reġa' kien ir-Redifusion. Għax li ġara kien li meta twaqfet uffiċjalment l-għaqda, sewwa. Nies importanti fil-folklor Malti bħal Giuseppe Cassar Pulicino u Guido Lanfranco ngħidu aħna. Dawn saru il-ħna familjari ħafna fuq il-Redifusion ta' Malta. Dan Redifusion għamel ġid kbir għaliex daħal fid-djar tal-Maltin kollha sewwa. U tohom bl-iktar mod intemu tarif li huma kienu jieħdu wkoll sistema u ġewwa wara kollox il-folklor ħafna drabi huwa it-tifkiri ta' tfulija ta' dak li jkun sew ġifieri u talmu ħafna nies minn dawn il-programmi u barra minn hekk inġabar ukoll it-tarif li kellu jinġabar għax dak kien sparpaljat. Il-problema hi li issa x'se nagħmlu, għax issa tkellimna fuq l-onnella u fuq l-qubbajt u fuq l-arċilla sewwa fuq il-kommettiva, jekk se nibqgħu biss indawru daw is-suġġetti se nitilfu l-interess ta' ħafna nies. Barra minn hekk jien personali nħoss illi qegħdin naħsbu illi billi nilbsu kostum u nirreċtaw tal-affarijiet tal-imodi inkunu hekk qed inżommu l-folklor. Sewa, din ukoll hija problema, daqsxejn għax ma naħsibx illi hekk hux billi tagħmel reenactment ta' ċertu affarijiet ma jfissirx illi qed iżomm il-biċċa ħajja. L-aħjar illi l-folklor jibqa' ħaj li dak ikunu jagħmlu mistirijietna inkomplu nagħmluh. Sewa, jekk pereżempju xi ħadd ħoloq l-arċilla tal-karnival, din reġa' saret minn ġdid b'tema moderna. Mhux li neqgħu nirrepetu il-kidbi ta' qabel imma naħolqu l-ġdid u nevolvu fuqha. Issa hemm baħar ta' tarif li jista' jsir għax il-folklor u dak kollu, dak it-tarif kollu li inti ma tistax issib miktub fil-librerija diġà, imma li trid tmur u tkellem il-ħadd ieħor biex tkun tafu, sewwa, ngħidu aħna jien naf in-nassaba u l-kaċċaturi ngħidu aħna li qegħdin f'kontroversa kbira issa. Daw għandhom dinja tagħhom ta' terminoloġija pereżempju li għada s'issa ma ġietx esploitata u ħaqqa terminoloġija li tkun ukoll fid-dizzjonarji li mhijiex, sewwa. L-istess kull belt u raħal antika kellha l-ismijiet tal-partijiet kollha ta' raħal. Jina turitu tramit iż-żejtun, kien hemm ħabel ix-xejr, il-ħerba, it-triq tal-baqri, ta' tablin. Dawn in-nies kienu jafuhom daw fuq ponozzu bajhom dal affarijiet imma żgħażagħ tal-lum inkluż tar-raħal stess. Intilfu kollu dawn ikollhom ċertu tarif storiku fihom ukoll. Għaliex il-ħerba għaliex jgħidu la ħerba. Il-ħerba hi proprja tfisser dar imwaqa, imma għaliex dik bażikament dar dik biss. Sa ġifieri il-puntu dan illi it-tarif
li jista' jinġabar minn fhom. Jagħtina wkoll lema fuq l-istorja ta' Malta, għaliex issa l-istorja u l-folklor billi l-istorja il-history issa ma diġ biss dak li jagħmlu l-grandmastri u l-kmandanti u l-ġenerali ma titħol fil-ħajja tal-poplu wkoll. Issa kemm l-istorja, kemm il-folklor resqu lejn xulxin. U dak li għandna bżonn nagħmlu aħna l-Maltin li naċċertaw ruħna illi d-dinja ta' missirietna. Nibqaw nirrepetuha ma fis-sens li jekk missirietna kienu jagħmlu l-ġobon, nibqgħu nagħmlu l-ġobon u l-ġbejniet aħna u iktar kwalitajiet għajdu aħna jekk qabel kellna l-baqra Maltija naraw li jkollna wkoll ma nitilfux il-moża, in-naġa, l-ħmara, t-tiġiġa, s-summina, għax dawn kollha kellna xi ħaġa Maltija li jekk ma tix każhom se tintilef. Imma l-ikbar il-lingwa. Il-lingwa ma rridux nitilfuha. U wliedna hemm il-periklu li tilfuha u jkun tort tagħna u tort tas-sistema edukattiva tagħna. Maltopia hija board game biġirja kontra l-ħin fit-toroq Maltin. It-tim tagħna ltaqa' ma' Karl Xikluna sabiex jiddiskuti l-importanza tal-lob simili bil-Malti fit-ħaddiema ħjar tal-lingwa. Maltopia hija lob oħra l-kollox Maltija li saret bis-sem tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. L-isem ta' Maltopia ħareġ għaliex din il-logħba hija għal kollox fuq Malta. U anke ridna nħorġu xi ħaġa fuq it-toroq, il-ġeografija ta' Malta, il-mezzi ta' trasport, it-traffiku, affarijiet li huma attwali u li ħafna nies jgħixuhom u jistgħu jirrelataw ħafna magħhom. Din il-logħba tikkonsisti minn mappa tal-gżejjer Maltin u li fuqha naraw il-bliet u l-ħula ewlenin li nsibu fihom. Fuq il-bord ta' Maltopia nsibu toroq, roundabouts, bus lanes, modijiet li fihom jistgħu jgħaddu ir-roti u anke traġitti bil-baħar. Dawn il-players jużaw mezzi ta' trasport differenti tal-għażla tagħhom u biex bekk ikun jistgħu jaraw jiddeċiduhma stess minn fejn l-aħjar li għaddu biex jagħmlu l-qadijiet tagħhom. Kull vettura, kull mezz ta' trasport għandu regoli abbinati miegħu. U allura għandu wkoll il-vantaġġi u l-isvantaġġi tiegħu. Il-mappa ta' Maltopia ma fiha l-ebda bidu u tmiem, iżda maqsuma f'sitt reġuni differenti, ħalli il-players ikun jistgħu jibdew minn reġun differenti. Imbagħad joħolqu l-istrateġija tagħhom sabiex jagħmlu l-qadijiet tagħhom sakemm tispiċċa l-logħba. Minn barra l-mappa tal-gżejjer Maltin u l-bliet u l-ħula indikati fuqha, nsibu wkoll indikati diversi binjiet prominenti li nsibu fil-gżejjer Maltin. Bħal pereżempju il-Freeport, il-Tempji ta' Ħaġar Qim u tal-Imnajdra, l-Isptar Mater Dei, it-Torri l-Aħmar li nsibu fil-Melliħa u anke l-Olja ta' Salvatur ġewwa Għawdex. Fil-Karsa l-Bliet u l-Ħura wkoll nsibu sitwazzjonijiet ħelwin li ngħaddu minnhom aħna l-koll fil-ġurnata tagħna. Per eżempju, tkun għaddej minn xi raħal u tinserta il-monti ta' dak il-post partikolari. U allura tiddeċiedi li tieqaf hemmhekk biex tmur tara xemm u forsi tixtri xi ħaġa mill-monti. Każ ieħor jista' jkun li tinserta l-ħin tal-iskola u allura jkollok tieqaf sakemm tistenna l-itfal biex sakemm jgħaddu biex joħorġu jew jitlu l-iskola. Barra minn hekk insibu wkoll cards tal-avvenimenti speċjali li nsibu fil-bliet u l-irħula. Dawn l-avvenimenti speċjali jistgħu jkunu per eżempju il-festa tar-raħal, jew inkella xi festival tal-lob tan-nar, jew il-karnival. Dawn il-kards speċjali ikun hemm informazzjoni konċiża fuq dawn l-avvenimenti, jiġifieri fiex tikkonsisti il-festa tar-raħal, jew inkella l-festival tan-nar, jew inkella fil-karnival, xi jsir u ma jsirx. Element ieħor edukattiv huwa l-istrateġija li wieħed irid juża biex jagħmel il-qadijiet tiegħu fuq il-bord. Jiġifieri minn fejn l-aħjar li jgħaddi, jekk jaqbillux jieħu traġitt mill-baħar, jekk jaqbillux jgħaddi mill-bus lane,
Ovvjament dana kollu ikun jiddependi mill-mezz ta' trasport li jkun għażel. Fuq kollox, din il-logħba hija logħba li taqgħet lill-tfal u lill-players madwar mejda u tħeġġeġ aktar komunikazzjoni bil-Malti. U dan ovvjament anka japplika kemm għal persuni Maltin u anke għal barranin li jkunu qegħdin jitgħallmu l-Malti. Għaliex logħba bħal din tinvolvi ċertu qari, kemm tal-cards u anke komunikazzjoni bejniethom bil-lingwa Maltija. Meta l-lingwa tidħol fi dialogu ma' arti oħra, il-kliem jikseb dimensjonijiet ġodda. It-tim tagħna tkellem ma' Clara Zoppardi u Glenn Calleja li ħadmu flimkien fuq Sura, proġett ta' kidba u ta' installazzjoni permezz tal-pupi u l-poeżija. Sura huwa proġett ta' pupi maħduma bl-idejn, pupi kontemporanji artistiċi maħduma bl-idejn. Huma figurini żgħar, strambi, figurini li b'xi mod jew ieħor fihom tara eku ta' pupi primittivi u tara wkoll pupi jew figurini xi ftit jew wis naif. Sura huwa proġett interdisciplinarju, jiġifieri fih laqgħa disċipliniet ta' arti differenti. Beda mill-pupi, mill-għamla tal-pupi fis-sura tal-bniedem għalhekk sura. U dawn għamluhom Glenn Calleja u Lori Sauer. Kien proċess twil ħafna ta' pupi magħmulin bl-idejn. Fil-fatt kien anka proġett li qabel sura kien jismu Kin. U mbagħad f'ħin minnhom jew f'mument minnhom tħalt jiena bħala l-kittieba ktibt l-istejjer jew il-poeżiji imnebħin minn daw il-pupi. Kien hemm madwar 30 pupa ta' Glenn Calleja u 30 oħra ta' Lori Sauer. Uħut minnhom ħadthom fi gruppi, uħut oħra ħadthom f'pari jew weħedhom. Waqt li konna qed noħolqu l-pupi, kull pupa ġib magħha sensiela ta' impressjonijiet, sensiela ta' assoċjazzjonijiet, sensiela ta' stejjer. U hemmhekk ittieħdu l-ewwel noti għal pupi. Ġifieri l-identità ta' pupa partikolari kienet xi ftit jewwis minn dawn l-assoċjazzjonijiet li toħloq. Eventwalment fil-proġett ġiet ingaġġata Clara Zoppardi li kitbet stejjer oriġinali marbuta jew mnebħa mill-pupi li konna ħloqna. U bil-mod il-mod beda dialogu ieħor. U allura dawk il-pupi li qabel kienu biex ngħidu hekk f'Universal lihom, issa f'daqqa waħda is-set kollu ta' pupi, set ta' pupi li ħloqt jiena, set ta' pupi li ħolqot Lori Sauer, daħlu fl-univers ta' Claire. Fl-univers letterarju li tagħhom Claire. Għalija kien proġett totalment differenti għaliex is-soltu tikteb rumanz u tiktbu waħdek, jew tikteb storja tfal u tiktiba waħdek. Imma meta inti għandek grupp ta' pupi, għandek l-arti viziva li qiegħda quddiemek u li trid b'xi mod tikkomunika magħha, b'xi mod il-kitba ħarġet differenti. Fil-fatt anke ktibt jiġifieri ħassejtni xi kultant qed nitkellem mal-pupi, ħassejt li xi kultant huma qed ikellmu lili u xi kultant qed niddeskrivi lill-pupi. Daw il-pupi ħafna minnhom kienu nisa. Uħut oħra kienu jenna f'ħuti, per eżempju, jew it-tfal. U naħseb li b'xi mod irnexxi li nagħmel xi ħaġa ġdida, totalment ġdida milli nagħmel is-soltu. Il-ktieb huwa magħmul minn sensiela ta' ritratti meħudin minn ġola kassar u stejjer u poeżiji, jiġifieri ħdej kull ritratt hemm storja jew poeżija. U l-ktieb ukoll huwa bilingwi. Jiġifieri hemm nofsu li huwa bil-Malti dik hija l-kitba oriġinali tiegħi u nofs li ħor li hija traduzzjoni ta' Albert Gatt ta' dawn l-istess stejjer u poeżiji. Tridni ninza l-istrixxi twal tax-xitwa. Kont għedlek xi xitwa tilu ħafna meta kont għadni tfal li ma nibżax midlam li jidħol f'sotti bil-lejl. U qed tara issa ġismi mberfel imqabda madjuli hemm is-snin jerdaw minn wiċċi klarett meħjuta mal-periferiji ta' ġismi rukkel fuq
stajt sejb eżek? Tiftakru l-pupu li konna milna mill-irkikel tal-injam meta kont għadni tfal? Imbat meta rajtni nanqu nkellmu sanki sibtlu isem ħtaftu li minidi fekkiktlu ġismu kollu? Qetli qatt ma ħfirtlek ta' dik id-darba li libbistni l-vistu u ħallejtni bih. Issa l-xej ġejt iżżurni, m'għandix inti kizjet. Li floqot lewn l-era u l-istrixxi twal tax-xitwa. Min barra l-kitba tal-komiks, il-mikrostejjer u ġeneri oħra, il-kittib George Malija huwa magħruf ukoll għall-kitba ta' tfal. Kif jispjegalna huwa stess f'din ir-rokna. Naħseb l-ewwel kotba li kienu direttament immirati għat-tfal iż-żgħar kienu sensira ta' pullu li kont ktibt u penġejt ovvjament huma kotba għat-tfal żgħar ferm fadli qed ngħidu dawk li għadhom jibdew jaqraw u sensiela qisha timxi magħhom. Ħaġa li ftit jafu biha hi li fil-kotba l-ebda darba fis-sitt kotba li huma, l-ebda darba ma nuża kelma li fiha l-għajn. Għaliex ħassejt li t-tfal, speċjalment fil-bidu tal-qari tagħhom fil-Malti, l-għajn fiex kilhom. Allora, għażilt kliem illi ma fihomx l-għajn. Ma kienx faċli da, imma irna xieri. Naħħar karattru tiegħi il-Professur Għasfur huwa popolari ħafna, fil-fatt ħarġu żewġ kotba diġà fuqu u nista' ngħid minn issa vuol dir li ħajkun hemm ukoll dis-sena sensiela fis-satar ta' stejjer li jitrattaw appunt il-Professur Għasfur li qed niktibhom daqsxejn daqsxejn bil-mod il-mod. Forsi eventwalment joħorġu ktieb ukoll, imma il-Professur Għasfur sar popolari ħafna. L-ewwel ktieb kien sell-out fadin bih kollu, reġa' stampaw for diri, u ħarġ tieni wieħed ukoll Professur Għasfur fl-ispazju. Karattru ħelu minns karattru ta' xjenzjat eċċentriku li jivvinta kollox, biex ngħidlek, u waħda minn iktar affarijiet li jivvintaw l-avventura. L-ikbar diffikultà hija kif se titkellem ma' tfal f'mod illi jifhmuk. Kif se titkellem ma' tfal f'mod illi mhux tal-li jifhmuk, tal-li jħossu li jistgħu jgħodsu fl-istorja u jħossu li qishom qed jirrakkuntawhuma stess. Dik hija. U ovvjament, fletati għaj li tifel minix, imma li mentalment nħoss li għadni tifel, sewa, naħseb dak huwa l-punt illi naqbes fuq, biex ngħidlek, ngħaddi minn fuq. Fadri fejn naqsam mill-età tiegħi għall-età ta' tfal. Ejja ngħidu lit-tfal li forsi jinteressawhom ċerti affarijiet aktar mill-oħrajn. Dal-aħħar ħabiba tiegħi qalt li t-tifel tagħha barranin daw ma jitkellem bil-Malti u qed jaqra l-Malti, eċetera, eċetera. Qalt li t-tifel tiegħi tagħha jħobb jaqra ħafna l-istejjer tal-professur Għasfur tiegħi għax huma attwali. Għaliex jitkellem fuq xjenza? Għaliex il-professur Għasfur għandu mobile illi minnu jmexxi l-magni li jivvinta. Sewwa? Fadili innota li hawnhekk qegħdin nitkellmu dwar kultura li tiżviluppa. Mela t-tifel tal-lum mhuwiex it-tifel ta' darba. Meta t-tfal t-neħħew mill-iskejjel minħabba l-pandemija s-sena l-oħra, xtaqt ħafna jiena għalbi ħafna l-qari u l-kitba. U xtaqt ħafna li waħda mill-affarijiet li ħajamlu t-tfal fid-dar li kont naf li f'daqqa waħda ħajsibuhom jisom ħuta barra mill-ilma da għax daqat maġrat f'qabel li qattaw dak ix-xhur kollha maqfulin ġewwa biex ngħidlek mal-ġenituri tagħhom jew maħutom biss. U xtaqt li waħda mill-affarijiet mill-attivitajiet tagħhom tkun l-qari. Ma realizzajt ukoll li qed imma m'hemm l-ebda ktieb li jirrifletti r-realtà ta' tfal tan-nom tagħna li qegħdin maqfulin id-dar il-bogħod mill-iskejjel tagħhom. Allura f'ġimgħu nofs nammetti miegħek ktibt rumanza tfal sewwa maqbudin ġewwa, ovvjament fantażija insomma jgħaddu minn ġo ktieb għal ġo dinja fantastika, ma kienu maqbudin ġewwa fil-pandemija, jiddiskutu dwar x'jista' jiġri, il-biżgħat tagħhom affarijiet minn dawn. U tajtu b'xej. Tajtu b'xej li tfal Maltin Mawċi. Billi download jaħ mill-website tijaj. U nistanajd lek il-li vordi li farkul il-website biex kem nizlu. Xubat għaliftu għall-Inglis, mar fuq listi anka ta' barra minn Malta, minn l-Amerika, l-Ingilterra, eccetera, eccetera. Allora x'jindika dan kollu? Jindika li tfal il-gosti tagħhom tal-lum
ma differenti ħafna mill-gost tagħhom tal-bieraħ u tal-beraħ lura. Ma l-waħda mill-iktar affarijiet l-awturi tieqgħod attenta għaliha hi kif se jappella tfal sewwa b'tema li tapplika tfal li tista' tkun tema adulta. Ġejda sek, l-ambjent huwa tema adulta. Huwa l-bidla fil-klima hija tema adulta, jewa waħda mill-istejjer li ktib tal-aħħar tal-professur Asfula Ħadir Satar hija punti fuq il-bidla fil-klima. Sewwa dak kollu jaffettwa bl-tfal imma titpoġġilhom f'tali mod li tinteressom. Dik importanti. Il-Keenan Report kien wieħed mid-dokumenti l-aktar importanti li wassal għall-bidliet storiċi fil-politika lingwistika ta' pajjiżna. F'din ir-rokna, it-tim tagħna ltaqa' mal-istorika Simona Zoppardi sabiex jitkixxef aktar dwar dan ir-rapport. Patrick Joseph Keenan kien kummissjonarju tal-edukazzjoni Irlandiż li kien intbagħat mill-Gvern Imperjali hawn f'Malta lejn il-tmiem tas-sebgħinijiet tas-seklu 19 biex ikun jista' jinvestiga fil-qasam tal-edukazzjoni hawn f'Malta. Ma ġiex waħdu, kien hawn ukoll żewġ kummissjonarji oħrajn li kienu jiffurmaw mill-Kummissjoni Rjali tal-1878. Dawn kienu Francis Rosell u kien hemm ukoll Penrose Julian. Minnaħa tiegħu Rosell kien ser jidħol fil-qasam fiskali fil-każ ta' Julian investiga l-aspett amministrattiv u dipartimentali, fil-każ ta' Keenan ser jinvestiga l-aspett edukattiv. Fit-totalità tiegħu, ġifieri ser iħares lejn l-organizzazzjoni, il-kurrikulum, il-kwalità tal-għalliema, kemm fil-qasam primarju, sekondarju u dak tal-università. Probmod partikolari kellu dall-impenn biex jara l-aspett lingwistiku u jara x'tip ta' rakkomandazzjonijiet jista' jgħaddi biex isiru bidliet importanti f'dan il-perjodu. L-aħħar parti tas-seklu 19 naraw l-Ingliżi qegħdin jadottaw strateġija imperjali differenti. Is-seklu rridu naqsmuh f'biċċtejn. L-ewwel parti mill-bidu tal-ħakma Ingliża sas-sebgħinijiet, l-Ingliżi kienu applikaw strateġija non-intervenzjonista f'dawk li huma aspetti soċjali kulturali. Fil-qasam politiku, militari ta' difiża kienu intrusivi ħafna. Però fejn jidħlu l-aspetti soċjali kulturali ħallew ħafna l-status quo. Kien importanti li jagħmlu dan għax inkella kienu iċaqilqu l-ilmijiet u jekk kienu ser iċaqilquhom kienu ser idardruhom prattikament. Jimponu reliġjon protestanta, żgur li le, jagħmlu l-kontra. Ibidlu mit-tradizzjonijiet tal-Maltin, ma kienux ser jinżlu tajjeb dawk għax il-poplu kien konservattiv. Ibidlu l-lingwa, din kienet ippruvata mill-ewwel gvernatur Thomas Maitland, imma sab surt oppożizzjoni minn dawk li kienu l-professjonisti tradizzjonali. U peress li ma kienix neċessità li l-angliċizzazzjoni jisseħ f'din l-ewwel parti tas-seklu, infatti l-amministrazzjonijiet konsekuttivi mhumiex ser ikunu qegħdin jippromovuha. Niġu għas-sebgħinijiet u hemmhekk naraw bidla fl-istrateġija. Fis-sebgħinijiet naraw kuntest imperjali li qed jinbidel il-Mediterran, l-Ewropa, qegħdin jaraw iktar kompetizzjoni u rivalità imperjali. Naraw ukoll żewġ atturi ġodda fix-xena internazzjonali, l-Italja u l-Ġermanja. U fl-Italja b'mod partikolari, wara l-unifikazzjoni, naraw il-movement irredentist li qed jisħaq li hemm artijiet territorji li fihom popli li jitkellmu bit-Taljan jew li għandhom konnessjoni mal-Italja li wkoll issa jridu jsiru parti mill-Italja magħquda. Malta kienet waħda minn dawn it-territorji. Issa eżattament ma kienx hemm xi theddida diretta li ser ikun hemm xi invażjoni mill-Italja f'dan il-perjodu u li Malta ser tittieħed mill-Italjani. Però l-Ingliżi ma setgħux jinjuraw dan il-punt. Allura kien hemm bżonn, inħass il-bżonn, in-neċessità kien indispensabbli issa li jkunu intervenzjonisti. Keenan ikkonkluda minn dak li investiga u stħarreġ fih li l-maġġoranza tal-poplu Malti ta' kull età u ta' klassi differenti kienu jafu xift tjewwis il-Malti. Mhux kulħadd però kien qed jużaha bl-istess mod il-klassi l-għolja tal-elits Maltin ma kinux qegħdin jagħmlu użu estensiv mill-Malti għax minflok kienu qegħdin jużaw it-Taljan li kienu identifikaw miegħu bħala parti mill-identità u l-kultura tagħhom.
però Keenan kien verament frustrat li jsib li fil-sistema edukattiva l-ewwel ħaġa il-Malti ma kienx qed jiġi mgħallem kif u kemm suppost. U apparti minnek kienu 2% biss tal-poplu Malti li kien jista' jitkellem xi mod jew ieħor bl-Ingliż. Skont hu jisek għandek l-istudenti Ingliżi fil-Gran Brittanja li qed qabadhom jitgħallmu l-Ġermaniż u l-Franċiż mingħajr ma jitgħallmu l-Ingliż. Allura qed jipproponi l-bżonn li jkun hemm mit-tneħħija tat-Taljan u minn flok jingħataw iktar importanza il-Malti u l-Ingliż. Kien għalhekk li qed jirrikkomanda b'mod mill-iktar drastiku, prattikament, li fil-skejjel primarji jiġi mgħallem il-Malti, jiġi mgħallem l-Ingliż tramite il-Malti u li suġġetti l-oħrajn jiġu mgħallma permezz tal-Ingliż. Il-lingwa Taljana kellha ssir suġġett tal-għażla fil-skejjer sekondarji. Il-sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti u lill-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.